L-aħħar Sibt ta' Lulju kienet l-aktar ġurnata impenjattiva għal Malta Air Traffic Services għax b'kollox telgħu niżlu 255 ajruplan mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Din l-entità hi responsabbli mill-monitoraġġ tal-ispazju tal-ajru Malti u fost l-oħrajn tigwida ajruplani li jinżlu li jitilgħu mill-ajruport jew li jgħaddu mill-ispazju tal-ajru Malti. Sqarrija mill-Ministeru għat-Trasport qalet li fil-perjodu ta' dan is-sajf il-movimenti tal-ajruplani din is-sena żdied bi 12% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Jirriżulta wkoll li din is-sena kienet irreġistrata żieda fit-titrijiet fiż-żona mill-Mediterran bi 315 il-moviment li tfisser żieda ta' 3% fuq is-sena ta' qabel. Il-kap tal-operat tal-Malta Air Traffic Services Robert Sant tkellem dwar il-kisbiet li sejjaħ bħala impressjonanti ta' din l-entità minkejja l-isfidi. Din hija l-ewwel sena li definitivament rajna żieda qawwija fil-traffic ta' ħalluqa, fil-ammont ta' ajruplani ħalluqa. Mhux ta' turizmu biss, l-ajruplani biss li rajna mhumiex biss ta' turizmu ma wkoll huma ajruplani li huma ta' cargo, li huma ta' maintenance, bħalma jkollna maintenance centers hawn Malta. Ajruplani corporate jets li għandhom ir-reġistru tagħhom Malti. Rajna żieda totali globali fil-numri kollha. Fi żjara fil-Malta Air Traffic Services il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet faħħar lil ħaddiema l-professjonaliżmu tagħhom fl-immaniġġjar taż-żieda fit-traffiku tal-ajru, speċjalment fl-eqel tas-sajf. Il-Ministru Bonnet qal li dan is-suċċess isaħħaħ ukoll il-pożizzjoni ta' Malta bħala ħolqa ewlenija fis-settur tal-avjazzjoni tar-reġjun tal-Mediterran.